Inselmulkom u nilqawkom f'jum San Valentino, fit-triq San Valentino ħal-Balzan! Xieġmil. Festa tal-maħbubin. Ej, tal-liri u kol, saret daqxaj kummerċali u kol. Taħseb? Teħx kem jintefqu flus. Najlek, Għajdli. veru hemm ħafna flus involuti, għalix fl-Amerika din is-sena huwa mistenni li se jintefqu 21 biljun dollaru fil-festa ta' San Valentino. U xi ħaġa li taħerqek iktar hija li aħna l-irġiel nonfqu d-doppju tal-jonfqu n-nisa. 8.1 biljon se jintefqu f'ġojjelli, 4.1 biljon se jintefqu fi fjuri, 2 biljoni ħajintefqu f'ċikkulajjet u ħlewwet u affarijiet u mbagħad ħafna affarijiet oħra bħal kartolini, bħal ikliet, eċċetera, eċċetera. Inti toqgħod fi San Valentin. Jien noqgħod fit-triq tal-maħbudin. Imma romantiku. Ħafna. Mela, inti ilek kemm miegħu? Jiena kelli 16 sena. Mela tqajt miegħu? Mela. U int kemm kellek? Inna 43 sena flimkien. 43 sena għadek ma d-dejjax. Le. Inti d-dejjax? لا شيء الله حرس ما تكون شيء عليا 50 sena kladi. 50 sena. Isma' xina Bla Rusija, Nien għadni nibda d-dinja ħdejk sawa, kif irnexxielek tagħmel 50 sena magħha? X'inhu s-sigrit? Is-sigrit? Is-sigrit li tollera li xulxin. Qed tajjed il-paċenzja minn U barra. paċenzja wkoll, Wara. Aħna romantiċi s-sena kollha. Mhux f'San Mhux San Valentin. Valentino biss. Iġifieri maħniex minn dawk li pereżempju sa jġibru l-blokkat tal-fjuri u sa nixilu regali. Teħu l-paċenzja. Il-paċenzja kulħadd. Isma' nistanza qasu xi ħaġa lilek u naraw hekk jafiex u prova san. L-aħħar ħaġa romantika li għamilt ejja. Ma laħanajdlek. Ejja fa. Naqqas ma. Ma tajt ma marrux La ma fuq ejja. saħbes il-limiti. L-ektar ħaġa romantika taf x'inhi. Li tkun waħdek. Għalissa ma nistax li tan u nidbew su. Ma bejnietkom. Jekk ikun mar x'imkien u da jiġifieri jinfetta lili. ħanara, kemm taqblu ma taqblux wara da żmien kollu tajjeb. Ħodi lena qalem dar. Għamlu bħalu ħodu paċenzja u ddumu 50 sena. Se Ekku. kridu terġu qabel. Jew iktar. Ektar, Inti ma dejqitekx. ektar ikollok garanzija u. Ma dejqitekx inti. Li laqqax xejn. Nibqu nżommu għamela. X'kienet libsa l-ewwel darba li rajta? Mux ħwejjeċu. Imma tiftakar? Forsi l-kulur jew hekk. Xi flokkaħma naħseb. Lokka ħmar. Ejwa. Mela ħalli fejdi, ħan it-tessja, ħan saqsija sewwa. Ejja, mallu. Dublett tiswed u ġerzi isfar. Ma nafx hekk l-istess waħda mela taħawd il-ġaddi. Flok aħmar u dublet. Int kont. X'inhu l-plot favorit tiegħek? Jiena nippreferi l-ħut. Birodu naħseb. Il-ħut għalt li. Il-ħol ta' xesimu naqbdu jien. Isma' jiena nawguralkom ġejja l-festa tal-maħbubin tajjeb, jum San Valentino tajjeb, ibqgħu ħobbu l-xuxin, ħatatu eżempju il-minadu jibda tajjeb, ħajli ħaqkom xi darba. Min igergelli żjed? نين Min taħseb ma tistaqsejni, min igergelli iktar? U jew int, x'taħseb li qal? Brava, kemm jafu l-xulxin, proset, bravi. X'kont sa ngħid? Ma nafx. Jekk ma tirrispettax il-xulxin, mhux bil-fjuri u bl-abbarar minn dawk żbieħ, imma r-rispetti tkun dejjem. Grazzi. U għalkemm bostu ma dawk li jiċċelebraw din il-festa ta' San Valentino, forsi ftit huma dawk li jafu min kien San Valentino. San Valentin, kif nimniżżel eżatt fit-triq, kien qaddis tas-seklu 3 illi miet martri. Intażlet l-14 ta' frar para ġurnata għax kienet il-ġurnata illi San Valentin ingħata l-martirju. U il-warda l-ħamra intażlet b'raġuni tikkażarja differenti għax l-alla tal-imħabba tal-pagani Venere jgħid ħafna jgħidu il-wart aħmar. U aħna l-Maltin iffortunati għax flimkien mal-Polonja u mal-Irlanda għandna ir-relikwi ta' San Valentino. Kif ħajspjegalkom Daniel? U qegħdin propju madun Karmel kappillan tal-parroċċ ta' Ħalbalzan u qegħdin quddiem l-istatwa u r-relikwa ta' San Valentino. Kif spiċċat hawnhekk din? L-istorija din li kien hawn saċerdot jgħix hawnhekk fil-parroċċa u
1984 dan mar Ruma u ġab il-fdalijiet ta' martri. Naturalment dak iż-żmien ma kienx ikollhom isem imma mbagħad meta kienu joħorġu il-boll ġifieri ċertifikat li dak veru ġie minn ġo katakombi li kien f'dal każ il-katakombi ta' Sant'Elena f'Ruma li veru huwa għadam ta' xi martri. Kienu mbagħad ituħ isem u taw dal-isem Valentinu. Imbagħad xi żmien wara fl-1820 dan is-saċerdot ta' bħala rigal il-dan il-korp sant li qegħdin taraw hawnhekk il għaliex imbagħad il-fdalijiet tal-Adam għamluhom f'din l-istatwa b'dan il-mod u tal il-Knisja ta' Ħalbalzan. Bil-mod il-mod bdiet tikber devozzjoni li xterdet ħafna ġo Ħalbalzan u anke barra minn Ħalbalzan lejn dan il-martri għaddis tal-ewwel żminijiet. Kien hemm imbagħad leġġenda antika wkoll ta' San Valentinu li jiddefendi żewġ maħbubin fit-problemi kbar li kellhom mal-familja. U allura imbagħad intrabtet id-devozzjoni ta' San Valentin ukoll mal-tradizzjoni tal-maħbubin, il-festa tal-maħbubin. Li sfortunatament minn festa reliġjuża bil-mod il-mod saret festa iktar kummerċjali. Ħaġa sabiħ imma li għad baqa' min hawnhekk jiġi anke bħala maħbubin jiġu jitolbu qudiem din ix-xbieħa jitolbu biex l-imħabba tagħhom tibqa' sbieħa sabiħa u tibqa' wkoll fil-grazzja ta' Alla. Id-devozzjoni fl-antika hawnhekk kienet issir festa verament kbira u fil-fatt kienet qisha l-festa sekundarja tar-raħal imma biż-żmien imbagħad l-affarijiet inbidlu. Mela nagħtu parir il-maħbubin biex barra ċ-ċikolatini, il-roses u l-ġojelli jiġu hawnhekk u jgħidu talba qudiem San Valentin. Mela, u jifirħu b'xulxin, jifirħu bl-imħabba tagħhom u anki jistgħu jagħtu bewsa qudiem San Valentin ukoll jieħu pjaċir bihom. Ħa ngħidilek mela Duncan, Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day l-kulħadd. Dan, Uj. President Hobbok, qed nobdi l-parir tal-fader. Jiena titlob għal-marra propju, mhux għalhekk imma. Jien għalik qed nitlob. Orret, Anke għal-mara.